Jien iġġennint, qed semmur il-ħabs. Hekk irreaġixxa l-eks kummissarju tal-artijiet Albert Mamo meta sar jaf bid-dil li permezz tiegħu tneħħow il-kundizzjonijiet fuq l-art tal-Lavinbraw biex hekk seta' jakkwista il-benefattur tal-Partit Nazzjonalista Zaren Vassallo. Mamo għal dan id-diskors f'xieda fil-qorti fejn żvela li hu kien sar jaf bil-kuntratt xhur wara li sar u enfasizza li l-kuntratt tant ma kienx skont il-liġi li seta' jitfgħu f'ċella fil-ħabs ta' Kordin. Iktar minn hekk żvela Mamo l-kuntratt sar minn ċertu Alfred Bezzina, bniedem li skontu ma kien jifhem xejn. Sfortunatament dan ma kien jifhem xejn fid-dipartiment, lanqas kien jaf jiddistingwixxi kirja minn ċens. Pereżempju permess minn kirja ma kien jaf xejn xed Mamo. Din ix-xhieda kienet żvelata mill-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici li fisser kif id-dettalji li qed jibqgħu joħorġu brabta ma' dan l-iskandlu ipoġġu iktar pressjoni fuq l-eks Ministru Nazzjonalista Jason Azzopardi. Huwa ovvju meta tara x-xhieda li jipprova jiddistanzja kemm jista' jkun mill-fatt li sar il-kompromess li ġie mwiegħed u l-fatt li sar il-prezz li hu. U allura qed naraw li f'dan il-każ ir-responsabilità politika ta' Jason Azzopardi hija iktar minn qabel, iktar ma jgħaddi żmien, iktar ma jħorġu każijiet ġodda, iktar ir-responsabilità politika tafas fuq spallejn Jason Azzopardi. Din ix-xhieda issir iktar inkwetanti meta wieħed jaqra affidavit ta' Zaren Vassallo li kien ippubblikat ukoll. Vassallo għamilha ċara li hu ma kienx lest jieħu l-art mingħajr ma jsir il-ftehim li Mamo beża li se jitfgħu il-ħabs, għalkemm lil Vassallo serħulu moħħu li l-ftehim kienu waslu għalih b'tal-Marsovin jgħidulu li diġà kellhom ftehim mal-Lens u mal-Ministru konċernat. Xi ħaġa li nnota d-deputat Laburista Clifton Grima li wkoll ħasem fil-konferenza tal-aħbarijiet. Tant huwa importanti li ssir enfasi fuq dan il-ftehim partikolari li s-Sur Vassallo qal illi kieku dik il-klawżola ma kienx titneħħa, kieku dik il-kondizzjoni sabiex ikun hemm użu esklusiv bħala berrerija ma kienx jitneħħa, jista' u min-naħa tiegħu ta' parti tiegħu seta' ma jitkellimx aktar ma' rappreżentanti ta' Marsovin minħabba l-fatt li għalih ma kienx ħajkun hemm deal. Jiġifieri hawnhekk għandek għal darb'oħra persuna li titkellem taħt ġurament u qiegħed jikkonferma illi kien hemm rappreżentanti ta' kumpanija partikolari illi konfermaw li kien hemm intħil dirett ta' Ministru. Wara li Mamo ġibet l-attenzjoni kienu kitbu lil Zaren Vassallo biex is-sitwazzjoni titranġa. Iżda għal darb'oħra ndaħal Ministru u Vassallo kien imwiegħed kompromess biex ta' art li l-Awditur Ġenerali stmat minn €1 miljun tħallsu ftit eluf ta' euro. Jason Azzopardi għandu iwieġeb mistoqsijiet importanti ħafna fuq art tal-gvern ta' 21 tomna li spiċċat għand negozjant bil-prezz redikolu ta' €700,000. Din hija realtà li ma jistax jaħrabha.